F'Malta llum hawn madwar 85 raħħal li jrabbi l-majjal, ammont li ma' snin innaqas bin-nofs minħabba l-kompetizzjoni mal-prodott ta' barra. Fil-biċċerija fil-Marsal tqajna ma' Mario Abela, president tal-Koperattiva ta' min irabbi l-majjal, li fisser kif il-prodott Malti xorta waħda għadu nfittex. Dejna nqattaw 20 ħanżir fil-ġimgħa, illum tlajna dil-ġimgħa stess qattajna 440. Jiġifieri il-Malti qed ifittex il-prodott Malti. Propju minħabba din id-domanda xi bejja jbijaw majjal importat bħala wieħed lokali biex iżidu l-qlieħ, speċjalment meta l-ħam ta' barra jorħos. Minn barra li jkunu qed iqarqu bil-konsumatur, ikunu wkoll qed jagħtu majnata lir-raħħala. Ir-raħħal Malti terġa' tlaqat kemm il-darba u kważi qata' qalbu għax ikun rabba l-majjal u x'ħin jilħaq ma jkunx jista' joqtlu, allura jibqa' jitimgħu u ikun qed jagħti l-flus, joħroġ il-flus għal xejn. F'tentattiv biex jitnaqqas dan l-abbuż, riċerkaturi Maltin żviluppaw test li jara fil-majjal lokali minn dak importat. Dr. Frederick Lija, l-awtur ta' riċerka li ġiet iffinanzjata minn Xjenza Malta u pubblikata fil-ġurnal akademiku MDPI, spjega kif jaħdem dan it-test. Il-kampjuni jiġu nixfin term ta' freeze drying, jiġifieri naħħal ilma minnhom jiġu grindjati, jiġu kollha analizzati tip ta' magna li taħdem konċett ta' spektroskopija fejn laser jieċ tal-molekuli tal-laħam, dawk il-molekuli huma differenti kemm f'kolf ta' Malta kif ukoll ta' barra. Mill-istudju li uża 116 kampjun ta' majjal lokali li ngħata mill-koperattiva u 53 kampjun ta' majjal importat, ħareġ li hemm differenzi f'diversi aspetti fosthom fil-livelli tax-xaħam u l-proteini li huma ogħla fil-laħam Malti. Li saru jarfu l-laħam minn ta' barra ta' Malta, dan huwa tajjeb ħafna għas-settur. Issa l-importanti li jkun hawn l-awtorità li jiċċekkjaw da x-xogħol ħalli min ikun qed jagħmel dan il-frodi jinqabad. Appella biex dawk li nqabdu jqarqu bil-konsumatur jingħataw multi ħorox bilan li jitwaqqaf dan l-abbuż.